L-Alleanza Globali kontra l abbus sesswali fuq it-tfal online tirrapporta li kull jum numru sostanzjali ta' tfal madwar id-dinja jiġu abbużati u sfruttati sessualment. Ritratti u video ta' dan l-abbuż jiġu ċirkolati fuq l-internet. 50.000 immaġni ġodda ta' tfal waqt l-abbuż jiġu miżjuda kull sena fuq siti differenti fuq l-internet. 70% tal-immaġni rrapportati juru tfal taħt l snin. Il-membru parlamentari Ewropew Marlin Mizzi kienet mażula bħala kellima għal grupp soċjalisti u demokratiċi fuq ir-rapport il dwar il-ġlieda kontra l-abbuż sessuali u l-isfruttament sessuali tat-tfal u l-pornografija tat-tfal. F'komment dwar dawn il-figuri, l europarlamentari laburista għalet li l-problema tmur oltrem il-publikazzjoni ta' dawn l-istampi, e kif dawn immaġni għatma ma jistaw jitħassru jew jisparixu minn fuq il-web. Itfall vitmi kollom jaffaċjaw il-ħatin kifu koll il-konsegwenzi psikologiċi u fiziċi li l-abbu sessuali u l-pornografija ta' tfal fetada seg vulnerabli jistaw iħallu. Zidettejt Marlin Mitzi. Innotat li ritratti u videos jiqpaw jiperseguitaw għan fħajjitom bil possibilità li għal dar boħra jistaw isiru vitmi għal cyberbullying u jiġu aktar imwarba mis soċjetà bil konsegwenza li wassal għal kazijiet sa depressjoni, izolament soċjali u anka tendenzi ta' suicidju. Mizzi innotat li l-izvilup ta' teknoloġija ħadet il-pornografija l-abus sessuali u l-isfruttament sessuali ta' tfal fuq livelli ħor. Il-politiċi komplittaj għandhom midmir li jiddefendu jiproteġu li tfal il-pilastri ta' s -soċieta it-tfal mandom xie jibżaw jew zommu l-ura mill-li jirrapportaw abuzi sessuali u ta' sfruttament. Għandhom iħossu għom protetti u maw jużaw l-internet. Għalek temmi li u importanti li jitqajjem arfin permezz ta' kampanji u programmi edukativi għal tfal il-ġenituri u l allima